Illum nagħmlu tifkira ta' San Ċerbel. Josef Antonium Makaluf twieled fl-1828 fil-Libanu ta' fuq. Huwa kellu trobbija nisranija li kienet tagħtu passjoni għat-talb. Huwa segwa l-pass ta' tsijuh u daħal fil-Monasteru ta' San Antonio Kazaja u kien ikkonverta għal ħajja monastika. Meta daħal fl-Ordni Maronita li biddel l-isem f'ċerbel, l-isem ta' wieħed mill-martri ta' Antiokja fil-Knisja tit-tieni seklu, ġi ordnat saċerdot f'Bekrej fit-23 ta' Lulju tal-1859. Fil-15 ta' Frar tal-1875 daħal fl-Eremitaġġ ta' San Pietru u San Pawl. Bħala eremita huwa kien għatta żmien tiegħu billi jitlob u jadura lil Alla. San Ċerbel għex fl-Eremitaġġ għal 23 sena. Fis-16 Deċembru tal-1898 kienet laqtitu Marda waqt il-qadi tal-Quddisa. Huwa miet lejlet il-Miliet tal-1898 u kien midfun fiċ-ċimiterju tal-Monasteru ta' San Maron Fannaja. Ġi bejetifikat fis-sena 1925 u l-Papa Piju 11 ikkonizzaha.